L-Assoċjazzjoni Medika Maltija tat ultimatum ta' ġimagħtejn lill-Gvern biex isolvi ċerti nuqqasijiet li qed tgħid li hemm fil-qasam tas-saħħa. Inkella qalet li l-MAM se tieħu numru ta' azzjonijiet industrijali. Ftit tal-ħin wara din id-dikjerazzjoni, il-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi qal li l-Gvern se jitkellem bla waqfien mal-unions kollha biex jindirizza l-isfidi fis-settur. Iżda il-Ministru Mizzi iddikjara li kwistjoni m'għandix titħallat ma' oħra u kull sfida għandha tkun indirizzata b'mod individwali. B'referenza għal proġetti fil-qasam tas-saħħa mas-settur privat li l-MAM qed tqajjem fl-oġġezzjonijiet tagħha, il-Ministru ta' Garanzija l-ħaddiema se jkomplu jgawdu l-istess benefiċċji u jekk possibbli jitjibulhom il-kundizzjonijiet. Għaldaqstant tajna daw reassurances li ħadd mhux jitlef xogħlu, anzi bil-kontra. Bejn iż-żewġ sptarijiet se jkollna bżonn nimpjegaw 1000 ruħ ġdid. Obviously, il-MAM bdejna nispjegaw il-proċess u għandhom ċertu riservi fuq certain areas. Aħna spjegajna lill-unions konċernati li il-quality assurance u l-livell ta' servizz se jkun wieħed għoli u l-gvern se jkollu l-funzjoni ta' quality assurance biex jassigura li l-pazjent jibqa' jieħu l-aħjar livell ta' servizz u dejjem b'xejn. Meta kienu diskussi l-estimi tas-saħħa, segretarju parlamentari Chris Fern għamilha ċara li l-pjan tal-Gvern huwa bbażat fuq servizz ta' eċċellenza li jkun aċċessibbli, li jibqa' b'xejn għal kulħadd u li jkun sostenibbli. Għalli huwa wkoll jemmen li għandu jkun hemm aktar mediċini fil-formularju. Semma wkoll kif minn Mater Dei dan l-aħħar hemm biss 3 mediċini out of stock, filwaqt li fl-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek għal dawn l-aħħar 18 il-ġimgħa ma kien hemm xejn. Fern tkellem ukoll dwar kif naqsu l-listi tas-sennija l-MRI, l-Echoes, Bone Density, l-ENT u tal-Vini. Din is-sena kien hemm 25,000 X-ray diġitali li tnaqsu minn Mater Dei u fisser kif se tingħata priorità lill-lista tal-hip replacement li ilha takkumula snin twal. Fakar kif fil-jiem li ġejjin se jinfetħu swali ġodda f'Mater Dei u se jkun hemm 68 sodda ġdida. Kien irrimarkat ukoll fil-baġit ta' din is-sena in-nefqa s-saħħa żdiedet sostanzjalment.